Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. L-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat indika li bejn Lulju u Settembru tas-sena l-oħra id-deficit tal-Gvern kompla jonqos u l-istess ġara li d-dejn tal-Gvern bħala proporzjon tal-ġid nazzjonali waqt li madwar l-Unjoni Ewropea bħala medja kien hemm deficit ta' 2.8% tal-ġid nazzjonali, dak f'Malta kien ta' 2.2% fit-tielet kwart tas-sena l-oħra. Id-deficit osservat f'pajjiżna u ftit inqas minn nofs dak li kien sena qabel u għat-tielet kwart konsekuttiv baqa' taħt il-medja Ewropea. Dan hu wkoll indikazzjoni tas-saħħa tal-ekonomija Maltija li minkejja il-pakkett ġeneruż ta' għajnuniet mill-Gvern biex jilqa' l-impatt taż-żieda fil-prezzijiet internazzjonali, id-deficit xorta baqa' jonqos b'mod qawwi. L-akbar deficit Ewropew ġie reġistrat fis-Slovakkja b'7% jew aktar minn 3 darbiet dak ta' pajjiżna. Taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista, id-deficit medju ta' pajjiżna kien ta' 3.2% jew punt perċentwali iżjed minn dak attwali. Fl-istess kwart tas-sena l-oħra pajjiżna kellu tnaqqis fil-pis tad-dejn nazzjonali ftit akbar mit-tnaqqis medju Ewropew. Il-figuri tal-Eurostat juru li pajjiżna ilu mit-tielet kwart tal-2015 ma jkollu pis tad-dejn nazzjonali fuq is-60% tal-ġid nazzjonali. Dan hu il-benchmark tat-Trattat ta' Maastricht fejn tidħol is-sostenibilità tad-dejn nazzjonali. Fil-fatt fit-tielet kwart tas-sena l-oħra pajjiżna kellu rata ta' dejn ta' 49.3%, is-seba' l-inqas fiż-żona Ewro. Dan meta fl-ewwel kwart tal-2013, jiġifieri qabel il-bidla fil-Gvern, dan il-pis kien ilaħħaq id-69.8% tal-ġid nazzjonali. L-ogħla dejn attwali fiż-żona Ewro u dak tal-Greċja b'166% waqt li l-medja hi ta' 90%. B'hekk pajjiżna għandu rata dejn nazzjonali fost l-aktar baxxi fl-istorja. Grazzi għal dawn ir-riżultati, il-Gvern jista' jkompli adotta politika ta' investiment ekonomiku u soċjali fejn jiġġieled l-effetti tal-inflazzjoni waqt li jkompli jibni Malta ta' għada.